Frederick Ofosu, raġel mill-Ghana ta' 32 sena neħħa ħajtu bideħ. Kien rapportat li ħalla messaġġ li dan seħ wara li hu kien parti minn grupp ta' immigranti li setaw jintbatu lura pajjiżhom. Rapporti attribwixxew is-suwiċidju għal fatt li tneħħilu dak magħruf bħala Temporary Humanitarian Protection U. Intqal ukoll li ħalla messaġġ lil sħabu li kienet iħossu kriminal meta m'għamel xejn ħażin. Il-Ministru għall-Internu Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela spjega f'konferenza tal-aħbarijiet li għalkemm Ofosu għamel diversi talbiet għal protezzjoni u anki għall-ażil dan qatt ma benefika minnhom. Spjega kif Settembru tal-2016 il-vittma applika wkoll għall-hekk imsejħa Assisted Voluntary Return biex imur lura f'pajjiżu iżda ma kienx possibbli minħabba li kellu każi pendenti l-qorti li żammu milli dan il-proċess jinbeda. Bekk il-Ministru seta jikkonferma li dak li wassal biex Frederick Ofosu jitem ħajtu ma kienx għaliex tneħħilu xi dritt tal-protezzjoni fi żmien li kien ilu għaw Malta. L-istess Ofosu kien iddikjara fil-qorti s-sena li għaddiet li kien iddisprat biex imur lura pajjiżu. Saħansitra bil-frustrazzjoni li kellu kisser l-appartament tiegħu u dakinhar intbagħat għall-kura l-isptar Monte Carmeli. L-avukat tiegħu kienet qalet li hu jbati minn ansjetà kbira għaliex maqbud fuq gżira għal raġunijiet burokratiċi, kienet qalet l-avukat tiegħu Josette Sultana. Intant Abela rrefera wkoll għal messaġġ irrekordjat li allegatament ħalla l-vittma qabel mewtu u appella biex dan jingħadda lill-Pulizija jew lill-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo li qed tmexxi l-inkjesta.